Il-minuta tibda issa. Vanessa Manġon, kap eżekuttiv tal-Orkestra Filarmonika ta' Malta. Vanessa, il-vjaġġ professjonali tiegħek kif waslek fl-Orkestra Filarmonika ta' Malta? Wara 25 sena esperjenza fuq inizjattivi tal-Public Service, ġejt Malta biex nimmaniġġja l-amministrazzjoni tal-Malta Philharmonic Orchestra. X'inhu ġej fil-kalendarju tagħkom illi żgur se tinżel tajjeb ma' l-udjenzi tagħna? Mela, wasalna fl-aħħar tal-istaġun u għandna l-aħħar żewġ kunċerti, għandna wieħed nhar is-Sibt li ġej ġewwa l-Hilton. Naħseb ħajinżel tajjeb ħafna għal min iħobb naqra ċertu ritmu differenti minn dak li huwa sinfoniku klassiku. Ħammorru lejn il-mużika ta' Enrico Morricone, Astor Piazzolla fejn għandna l-Gran Tango, biċċa minn Tonino Rota, dawn huma kollha kompożituri fejn kitbu mużika kbira għaċ-ċinematografija. Jiġifieri ħajkonna nqabbis mhux ħażin li huma ta' ċertu challenge injidulek. Mbagħad għandna l-aħħar kunċert is-Sibt ta' wara, imma dak huwa iktar sinfoniku klassiku ħanalqu daqsxejn bil-kbir l-istaġun tal-Orkestra Filarmonika u xek.